Fil-lokalità ta' Ħal Luqa il-Prim Ministru inawgura ċentru ċiviku ġdid fejn diversi servizzi għall-komunità se jkunu aċċessibbli taħt saqaf wieħed. Iċ-ċentru huwa magħmul minn 4 sulari u fih jinkludi ċentru ta' matuli li huma l-anzjani, ċentru edukattiv kif ukoll sala tal-komunità. Fiċ-ċentru edukattiv se jkomplu jingħataw korsijiet tal-kompjuter b'xejn. Is-sala tal-komunità se tintuża bħala post tal-laqgħat tal-Kunsill Lokali u tista' tintuża wkoll għal konsultazzjoni pubblika. Fl-ewwel sular se jkun hemm l-uffiċini tal-Kunsill li wkoll se jkunu aċċessibbli għal persuni b'diżabilità u l-anzjani. Il-Prim Ministru Joseph Muscat faħar l-impenn qawwi tal-Kunsill li stqar li baqal irnexxielu jasal għal dan ir-riżultat sabiħ u esprima x-xewqa tiegħu li l-Kunsill jimla l-post b'attivitajiet tar-residenti ta' kull età u awgura li miċ-ċentru minn fejn se jopera l-Kunsill ir-residenti jieħdu servizz aħjar. Is-Sindku ta' Ħal Luqa stqar li dan il-proġett kien ilu maħsub u issa twettaq kif kien imwiegħed fil-manifest elettorali. Huwa fisser kif minn kunsill mhux aċċessibbli għal kulħadd, issa l-Kunsill baqa' l-investa fi proġett li se jgawdi minnu kulħadd.